90% tal-proġett tas-Central Link jinsab lest. Ħabbar dan il-Gvern f'konferenza tal-aħbarijiet hekk kif spjega li t-toroq ġodda, bankini, korsiji għar-rota u infrastruttura oħra ta' dan l-investiment f'Ħattart, Ħalbalzan u Birkirkara huma lesti. Fil-fatt il-Ministru għall-Infrastruttura u Trasporti Imbord spjega kif permezz ta' dan il-proġett ta' 55 miljun euro il-pajjiż se jkun jista' jgawdi mill-benefiċċji li se jġib miegħu wara li għal tan żmien tħalla fuq l-iskaffa. Hawnhekk qed nagħmlu proġett li ilu pjanat 20 ta' snin. Proġett li ħajkun qed inqas 50% fl-ivvjaġġar tan-nies li jgħaddu minn dawn is-7 kilometri ta' korsiji, minn Rabat, mill-Imdina sal-Imrieħel. Tnaqqis allura fl-emissjonijiet fit-tniġġis li kellek fl-Irħula. Intant fil-ġimgħat li ġejjin se jkunu tisiru diversi xogħlijiet ta' asfalt. Infrastructure Malta se ssaħħaħ dawn it-toroq b'tip ta' asfalt li nediet fit-toroq arterjali f'Malta fl-2020 bħala materjal aktar b'saħħtu li jservi iżjed u jirreżisti aktar għat-tibdil fit-temperatura. Fil-ġimgħat li ġejjin se tkun lesta wkoll il-parti kbira minn dik li se tkun l-itwal korsija r-roti u l-mixi fiż-żewġ direzzjonijiet f'Malta. Din tinkludi passaġġ ta' 4.3 km mifrut mill-korsija l-vetturi b'siġar u arbuxelli u forom oħra ta' segregazzjoni biex jipprovdi konnessjoni aktar sigura u pjaċevoli għal mezzi ta' trasport alternattivi f'din iż-żona. Apparti li ġew moddija wkoll 20 ta' kilometri ta' servizzi u bnew ukoll bankini ġodda flimkien waqfiet għal karozzi tal-linja, issa jmiss li f'Settembru jitpoġġew sistemi ta' irrigazzjoni u tħawil ta' aktar minn 580 siġra ġdida f'madwar 24,000 metru kwadru ta' żoni ġodda. Preżenti għal konferenza tal-aħbarijiet attenda wkoll is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzoppardi. Huwa spjega kif dan il-proġett huwa kofinanzjat mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali u mill-Fond ta' Koeżjoni tal-Unjoni Ewropea. Il-parti ta' fondi Ewropej f'dan il-proġett tiswa madwar 15 miljun euro. Dan huwa proġett importanti għall-infrastruttura ta' pajjiżna, mhux biss għax isaħħaħ ir-road network tagħna, iżda wkoll għaliex huwa mezz kif aħna nnaqsu l-emissjonijiet peress li jkollok inqas bottlenecks u inqas waiting time fit-traġitti tal-karozzi.